Il-Forti Sant'Irmu kien l-iktar post li ġie attakkat mill-Ottomani matul l-assedju l-kbir tal-1565. L-ewwel attakk fil-fatt kien seħħ fis-27 ta' Mejju. Dak iż-żmien il-Forti Sant'Irmu kien difiż minn madwar 950 soldat u kavallieri, però sakemm spiċċa l-assedju b'kollox hawnhekk mietu mal-1200 mid-difensuri ġifieri Maltin u kavallieri fil-waqt li l-Ottomani tilfu ma' 8000 ruħ biex jattakkaw din il-fortizza. Fil-fatt l-Ottomani kienu ħasbu li din il-fortizza ħataqa' fi ftit ta' ġranet peress li kienet ħafna iżgħar u inqas difiża milli llum il-ġurnata, però bis-saħħa tad-difiża li jagħmlu hawnhekk il-kavallieri u l-Maltin, il-fortizza rnexxielha tirreżisti għal kważi xahar, meta fil-fatt imbagħad ġiet maħtufa mill-Ottomani fit-23 ta' Ġunju. Propju hawnhekk f'din il-kappella ta' Sant'Anna fil-Forti Sant'Irmu kienet saret l-aħħar difiża mill-aħħar ftit ta' kavallieri li kienet fadal hawnhekk waqt l-assedju l-kbir. Fil-fatt waqt li l-Ottomani bdew jeħtlu fil-fortizza fl-aħħar attakk, dawn il-kavallieri nġabru hawnhekk u mietu mewta ta' eroj fejn ħarġu jiġġieldu kontra il-mijiet ta' soldati Ottomani li bdew jattakkawhom lura. Nagħtu futur lill-passat tagħna.